Intervistat fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal li l-Partit Nazzjonalista se jitlab li titressaq liġi li permezz tagħha l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija tibda tinħatar biż-żewġ terzi tal-Parlament. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-pajjiż għandu bżonn Kummissarju tal-Pulizija li jkun denju ta' din il-kariga. Skont il-Kap Nazzjonalista l-Kummissarju Angelo Gafà naqas lejn il-Kostituzzjoni u lejn il-pajjiż u qal li dan ħareġ wara li fi frar tas-sena l-oħra il-qorti ddikjarat null il-kontratt ta' Vitals u qudiem dan kollu qal li l-Kummissarju qatt ma investiga b'mod indipendenti dak li qal kienet serqa lil poplu Malti. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista kien mar għand il-Kummissarju bil-kwereli biex jieħu passi u jinvestiga imma qal li baqa' m'għamel xejn u li dan biżmien qal li ma kellux id-dokumenti fidu. Il-Kap Nazzjonalista qal li kieku kien il-Kummissarju u jara li l-Maġistrat qed tittieħ dak il-vot ta' sfiduċja kien jirriżenja. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru Robert Abela u dajjef u mhux kapaċi jneħħi lill-Kummissarju. Qal li dan juri li mhux veru li l-Prim Ministru ħal messaġġ tal-poplu għax kieku kien ineħħih. Il-Kap Nazzjonalista qal li issa l-Qorti tal-Appell reġgħet ħassret tender ta' 600 miljun euro fejn qal li sabet li kien kuntratt ivvizzjat. Qal li mhux aċċettabbli li jkollok lill-Ministru Miriam Dalli responsabbli minn dan il-kuntratt u jibqa' ma jsir xejn. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jara li kull ftehim li sar taħt Gvern Laburista ikun investigat għax qal li kull kuntratt li sar u maħmud u mbabas. Kompla jgħid li f'Malta u f'Għawdex il-Partit Nazzjonalista jiltaqgħu jisma' lin-nies u qal li fl-indipendenza li ġejja se jitħabbar l-ewwel grupp ta' kandidati għall-elezzjoni ġenerali tiġi meta tiġi.